Anke wara mewta it-tabiba Tanja van Avendonk ridet tkun ta' għajnuna għall-istudent tal-mediċina dan hekk kif ħalliet il-ġisem tagħha għall-istudju u r-riċerka fl-Università ta' Malta. Ġest li jiswa mitlu deb għal dawk li jkunu qed jagħmlu riċerka fil-qasam mediku. Ġest li fi kliem binta Tessa Marie juri min kienet omma li minkejja li ma setgħetx tkun donatur tal-organi minħabba li kellha kanċer fil-frixa, xorta waħda rat kif tkun ta' għajnuna. Minn teta żgħira jiena dejjem niftakara tuża frażi bħal organ donation jew anka din kienet idea tagħha li tipo tħalli ġisimha għall-istudju li anka tista' titrejnja tobba li għadhom l-università. Però ovvjament organ donation peress li kellha l-cancer kienet out of the question, this was sort of the best option left. Tanja kienet tabiba maħbuba mill-bosta għad-dedikazzjoni fil-professjoni tagħha u għall-attenzjoni li kienet tagħti lill-pazjent. Tabiba li hija ta' ispirazzjoni għat-tobba futuri, dan kif għamlet differenza fil-ħajja ta' ħafna nies li llum qed jgħidu lill-familjari tagħha li kien ta' unur għalihom li jsejħula bħala it-tabiba tagħhom. Jiena naħseb li żied ħaġa li laqtitni nara anke l-messaġġi tan-nies kienet li kulħadd jgħid li kien unur li kienet it-tabiba tiegħi, però naħseb jiena għandi l-ikbar unur li kienet il-mamma tiegħi għax ovvjament għamlitni l-persuna li jiena llum. Ħanajtek, minn dejjem kien relazzjoni close ħafna. Kienet diffiċli ferm għal din it-tabiba, normalment kienet tagħti l-attenzjoni medika li ġiet fil-bżonn tal-kura istess. Bit-tobba kienu qalula li kien fadlila biss 3 xhur ħajja. Iżda il-bambin oġbu jselfilha 3 snin oħra ta' ħajja. Tgħid għaliex kienet it-tama ta' posta persuni oħra li żgur li qatt ma qatet qalba u baqgħet dejjem tħares lejn il-ħajja minn għajn pożittiva. Li żied ħaġa li kellha tajna fil-battalja tagħha kien moħħa u l-kuraġġ u d-determinazzjoni tagħha. Minn dejjem kienet mara tara sa jibsa, fim tiġifieri l-fatt li vera kellha setback kbir bħal dan ma waqafix milli anke ssifer, kien l-possibilità li nsifru ħafna flimkien. So qatt ma kienet it-tip ta' persuna li għax għandek hurdle ħatwaqfek milli tirbaħ it-tiġrija. Bitbissima fuq fomma bil-memorja ta' omma, Tessa Marie qasmet magħna memorja pożittiva fost id-batija li ġib magħha il-kimoterapija. Dan hekk kif Dr. Tanja anke meta kienet l-isptar kienet qed tajn lil ħaddieħor. Ifhem meta kienet qiegħda semok malli kienu sort of ilestu il-kimoterapy u għandha jumejn hemmhekk kienet dur mal-ward, sort of tara minn hemm ġdid, tibda tkellem sort of she gets to know the story, naħseb anke bħala tabiba kienet tagħmel diagnosis tagħha. Però naħseb li żjed ħaġa li kienet tajn lill-pazjenti li kien hemm madwarha kienet li tipo anku ma tjaraw xi ħadd li huwa suppost tabib qed jagħti l-kura, jingħata l-kura u stess hija xi ħaġa li kulħadd huwa man fl-aħħar mill-aħħar, so iġġalhom jiġġieldu daqra oħra. Minkejja li mhux se jkun qed isir funeral fl-10 ta' frar fis-sija ta' war nofsinhar, se ssir qudiesa b'suffraġġju qarruha fil-Knisja tad-Dominikani fir-Rabat.